Good morning il-kulħadd. Grazzi tal-li ġejtu għal din il-press briefing fejn ħanatu informazzjoni dwar il-każijiet li qiegħed ikollna, dawk il-każijiet li qegħdin nikkonfermaw kull darba mill-laboratorju tagħna biex inżommukom aġġornati dwar dak li qed jiġri. Matul lejl u flaxija kellna 9 każijiet oħra li ġew ikkonfermati. Għanna 6 minnhom li huma importati u għall-ewwel darba għandna 3 każijiet li hawnhekk rajna li kien hemm trasmissjoni lokali fejn 2 minn dawn kienlhom kuntatt ma' persuni li diġà konna nafu bihom u persuna oħra kellu kuntatt ma' persuna li diġà nafu bih ukoll. Ħan nigwidakom u ntikom informazzjoni dwar kull każ ħalli nkun nistgħu nifhmu propju s-sitwazzjoni kif inhi għaddejja. Nibdew mill-każijiet li huma importati. Għandna mara Maltija ta' 56 sena li din marret l-Ingilterra bejn il-5 u 13 ta' Marzu u fil-15 ta' Marzu ġiet lura u bdiet bid-deni, sola u ġeħ ta' ras u riżultat pożittiva. Din il-mara ma taħdemx u fil-fatt tgħix mar-raġel tagħha u r-raġel tagħha m'għandu l-ebda sintomi u qiegħed f'kwarantina. Kellna każ ieħor importat ukoll ta' raġel ta' 34 sena li huwa Malti ukoll u dan meta qegħdin nagħmlu l-contact tracing bħalma kont nispjegalkom ta' każijiet li kellna sibna li dan kien holiday ma' dak il-persuna li ieħor li kien pożittiv dawk li kienu marru Barcellona. Aħna konna qegħdin nifollowjawhom dawn il-kollegi li marru flimkien Barcellona, dal-persuna kien mar mal-persuna l-oħra fis-6 ta' Marzu Barcellona u ġilura fid-9 ta' Marzu u fl-14 ta' Marzu propju beda bis-sintomi ta' sola u deni li kien ħafif u għamilnilu t-test u propju ħareġ pożittiv. Ġifier dal-persuna kien qiegħed imsiefer mal-persuna l-oħra u għalhekk dan huwa każ ieħor li huwa importat. Il-persuna jaħdem f'kumpanija privata, kien mar ftit ix-xogħol u bħalissa għaddej il-contact tracing ħalli nagħmlu assessment ta' kemm kien ir-riskju fuq dan il-post tax-xogħol. Kellna każ ieħor ta' ġuvni ta' 15-il sena, Spanjol, li dawn il-bieraħ kienu ħajitilqu minn barra minn Malta, kienu sejrin lura lejn pajjiżhom u propju waqt li kienu fl-ajruport bdew ħossuhom ma jifilħux. Allura aħna dan kien persuna wieħed ma' 3 ħbieb ieħor tiegħu u allura mill-ewwel iżolajnihom fil-airport clinic aħna hemmhekk għamilna l-evalwazzjoni tagħhom, għamilnilhom it-testijiet u propju minn dawn l-4 studenti wieħed minnhom riżulta pożittiv. Għalhekk dawn aħna żammejnihom hawn Malta u wieħed ħanżammuh f'iżolazzjoni u t-3 l-oħra ħajkunu qegħdin jinżammu f'kwarantina. Għandna wkoll każ ieħor importat ta' mara Taljana ta' 49 sena li tgħix hawn Malta. Din persuna ma sifritx, però mill-investigazzjoni li għamilna aħna rajna li r-raġel tagħha li kien f'very close contact magħha kien imsiefer Ruma u Montenegro bejn l-4 u l-5 ta' Marzu. U żviluppat is-sintomi fit-13 ta' Marzu li kellha d-deni u ġeħ ta' ras u mill-informazzjoni li għandna suspettana huwa li setet ittieħdet minn ċertu sintomi ħfief li kellu ir-raġel tagħha. Infatti dawn it-tnejn li huma qegħdin f'kwarantina u r-raġel tagħha kien ukoll ma marx għax-xogħol għaliex kien sema wkoll il-parir tal-gvern li jekk inti ssifer u tgħaddi minn pajjiż fl-Italja, hemmhekk inti m'għandekx toħroġ barra, allura hawnhekk aħna għandna każ li proprju kien contained ukoll. Għandna każ ieħor importat ta' raġel Ingliż ta' 32 sena li huwa residenti hawn Malta, ġie mill-Ingilterra fit-13 ta' Marzu u żviluppa sintomi fl-14 ta' Marzu. U kien ukoll sema t-twissija u kien qiegħed fi self-quarantine u l-mara tiegħu li tgħix hawn Malta miegħu ma kellha l-ebda sintomi u issa żammejnija f'kwarantina
U peress li s-sintomi ħarġu ġurnata wara li hu kien qiegħed fuq il-flight, aħna bdejna propju l-contact tracing tagħna bħalma nagħmlu dejjem ħalli naraw jekk ikunx hemm nies li kienu bis-sintomi fuq il-flight ukoll u fil-każ nafżawhom ħalli jekk jiżviluppaw xi sintomi mill-ewwel ikellmu il-health authorities. Każ ieħor importat huwa ta' raġel ta' 19-il sena Malti li dan ukoll tiftakru kellna każ li kien sifer Dublin. Dan kien l-istess, kien sifer ma' dak il-grupp, badnieh permezz tal-contact tracing tagħna u dawn kienu sifru bejn il-5 u l-10 ta' Marzu u hemmhekk dan beda bis-sintomi u allura huwa każ ieħor li qbadnieh bil-contact tracing u kien case ukoll li kien contained u kien student tal-università però ma kienx mar l-università, mar ftit ħin ix-xogħol u bħalissa qegħdin nagħmlu l-contact tracing u l-assessment fuq dan il-post tax-xogħol ukoll. Dawk kienu l-każijiet li kellna ta' importation, ġifier 6 każijiet. Bħalmettilkom kellna 3 persuni li kienu local transmission, mela bdew l-ewwel wieħed huwa forsi tiftakru kont semmejtilkom każ li kien ta' healthcare worker, li kienet imsifra barra minn Malta u li żviluppat is-sintomi u waqt li qegħdin nagħmlu contact tracing aħna sirna nafu li kien hemm żewġ min nies li huma wkoll healthcare workers li jaħdmu qrib ħafna ta' din il-persuna u li kellhom kuntatt għal numru ta' sigħat magħha li għajna poġġejnihom mill-ewwel f'kwarantina ġifier ħarġu milli jaħdmu fil-healthcare system fejn kienu qegħdin jaħdmu u propju wara bqajna niffollowjawhom żviluppaw is-sintomi u hemmhekk aħna għamilnielhom it-testijiet. Wieħed minnhom huwa raġel ta' 36 sena, kif qedtilkom ħareġ bis-sintomi fl-14 ta' Marzu u l-persuna peress li kien mar ix-xogħol aħna wkoll rajna u għamilna assessment ta' l-exposure li seta' kien hemm fuq ix-xogħol u peress li huwa post fejn hemm ir-riskju ta' trasmissjoni għal pazjenti huwa minimu ħafna, il-kuntatt ta' dal-persuna mal-pazjenti kien minimu ħafna, allura ma kienx hemm riskju għal pazjent. L-istess simili fl-istess grupp kien hemm tfajla healthcare worker ta' 23 sena li din il-persuna kellha kuntatt dirett mal-persuna pożittiva ta' qabel li fil-contact tracing ukoll aħna x'investigajna sibna li dil-persuna fit-13 ta' Marzu mbagħad ħarġula s-sintomi. Din ukoll kienet qiegħda fil-kwarantina u aħna hemmhekk issa bdejna wkoll contact tracing ħanaraw jekk kienx hemm xi personell oħra li setgħu kienu exposed imma l-patient contact kien minimu ħafna. L-aħħar local transmission ukoll li jinvolvi healthcare worker ukoll li l-persuna preżentat bis-sintomi fl-14 ta' Marzu Deni u runny nose, testjat pożittiva u dil persuna ma kienx imsifra. Hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn din il-healthcare worker jista' tkun li kellha żewġ sorsi ta' infezzjoni. Waħda minnhom nafu li tgħix ma' persuna oħra fl-istess flat li huwa Taljan li kien imsiefer. Jiġifieri setet ħadet dan il-COVID-19 minn dan il-persuna Taljan li kien imsiefer. Però sirna nafu wkoll li din kellha kuntatt ma' persuna oħra li kien healthcare worker ieħor li aħna konna konfermajnilkom iktar qabel, allura jista' jkun miż-żewġ sources kien hemm kuntatt jew minn wieħed jew inkella mill-ieħor. U aħna bħalissa għaddejjin ukoll it-team tal-infection control ta' Mater Dei bħalissa għaddej bl-assessment biex naraw x'kienu r-roundabouts ta' din il-healthcare worker waqt li kellha s-sintomi, però n-nies il-healthcare workers li jaħdmu magħha mill-ewwel kif sirna nafu bil-każ mill-ewwel eskludejnihom mix-xogħol bħala mezz ta' prewkazzjoni. Jiġifieri hekk aħna issa għandna 9 confirmed cases oħrajn u hekk it-total jasal għal 30 persuna li huma ikkonfermati bil-COVID-19. Tajjeb ngħid li fil-każijiet kollha li kellna kollha huma każijiet li huma stabbli ħafna. Tant huma stabbli li dawn kollha setgħu jinżammu d-dar anke f'iżolazzjoni. Aħna bħalissa għaddejjem bil-proċess biex dejjem dawn żammejnihom
fl-isptar tagħna jew inkella faċilità apposta biex aħna nkun nistgħu nżommuhom f'iżolament. Però istat ta' saħħa tagħhom huwa tajjeb ħafna, infatti minn dawn kollha 30 diġà kellna 2 li fiequ u aħna dejjem bil-proċess biex dawk kollha l-oħrajn inkomplu nagħmluhom it-testijiet wara li ma jibqgħux bid-deni ħalli jekk ukoll nkun nistgħu nikkonfermaw dawk li jkunu fiequ wkoll matul il-ħin. Grazzi. Ħanibdew minn dinaħa, jekk jista' jkun tafu kemm għandha ħin limitat. Iżommu one question per person. Could you confirm exactly what's the case definition of accused? They're asking to be tested, but they don't feel like they should. Bħalma qegħdin taraw matul iż-żmien aħna dejjem qegħdin nwessaw il-case definition tagħna. Case definition għandek xi ħadd li għandu sintomi u dan kien imsiefer. Fil-bidu aħna konna bdejna li inti tkun imsiefer f'ċertu postijiet fejn kien hemm iktar riskju. Però matul iż-żmien aħna qegħdin naraw li issa l-pajjiżi kollha għandhom każijiet, allura għandek iktar ċans ta' trasmissjoni. Aħna kull każ li jiġi rrapportat li għandu sintomi, nagħmlu assessment ħanaraw kemm kien ir-riskju waqt li kienu hemm barra skont fejn ikunu qegħdin joqogħdu u aħna l-maġġor parti tal-każijiet kollha qegħdin nirreferuhom għat-testing. Barra minn hekk ukoll bħalma semmejna qabel qegħdin nagħmlu random sampling ukoll ta' nies li ma jkunux sifru. Ħalli aħna nkunu qegħdin nħarsu jekk hemmx local transmission fil-komunità wkoll. Għaliex dawn il-każijiet ta' local transmission li ħabbarna llum huma contained li aħna konna diġà nafu li huwa il-każ ieħor, infatti fittixnihom aħna u sibnihom dawn, allura hekk inti tkun tista' tikkontenja. Imma aħna proprju issa qegħdin ukoll nkomplu niftħu biex nfittxu ħalli naraw jekk hemmx trasmissjoni lokali fil-komunità, ħalli dak ikun il-proċess tagħna ħalli dejjem neħu minn qabel. So it's evolving between. Iva, s-sitwazzjoni dejjem qiegħda tevolvi u n-nies bħalma rajtu dejjem qegħdin niftħu iktar it-testing tagħna fatt in-numri li qegħdin intukom ta' kemm nittestjaw huma dejjem ħafna iktar. Prof Lowġi tkellimt ma' numru ta' ħaddiema li jaħdmu fis-saħħa fosthom tobba infermiera li qegħdin jaħdmu ma' pazjenti li huma bil-COVID-19 u ma' pazjenti li potenzjalment jista' jkollhom dan il-virus u bħalissa qed nifittxu anke akkomodazzjonijiet alternattivi biex ma jmorrux lura mal-qraba tagħhom fil-jahd. Taħsbu f'din l-eventwalità f'din iċ-ċirkostanza u jekk hux pożizzjoni illi tgħidilna l-inkarigu tal-ħaddiema fis-saħħa li semmejt li għamil differenza. Mela, fuq l-aħħar waħda bħalmetna dejjem tajjeb li ma nindikawx eżatt li ma tajb ta' health professionals huma ħalli nżommu dejjem il-konfidenzjalità. Però konfermawna li dawn huma healthcare professionals. Fuq il-fatt li inti jkollok healthcare worker li jkun qed jaħdem ma' pazjenti li huma potenzjalment jew inkella każijiet li huma konfermati, aħna nofrulhom il-PPE li propju hemm bżonn u skont ma huwa rakkomandat mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa. Ġifieri hekk aħna nżommuhom safe. Barra minn hekk għandhom it-training regolari u anke għandhom dak is-support psikoloġiku għaliex kull persuna huwa individwu u forsi persuna jista' jinkwita wkoll. Però nifhmu li jkun hemm nies li jgħidulek isma' jiena forsi għandi tfal żgħar id-dar, jien ninkwita, jien nixtieq li jekk nkun qed naħdem ma' dawn in-nies nixtieq ma mmurx lura lejn id-dar. Infatti għandna diġà faċilità fejn aħna nistgħu nies nofrulhom akkomodazzjoni l-healthcare workers tagħna biex jekk huma jkunu f'kuntatt ma' pazjent jew inkella jkun qed jaħdmu f'dawn l-areas ikun jistgħu jużaw din il-faċilità u jkunu komdi wkoll. Mela, s'issa ma kontux qegħdin tittestjaw nies li kienu qegħdin jgħixu li ma kinux imsifrin, li kienu Malta. Issa la kien hawn trasmissjoni lokali, ma taħsibx li issa żmien li tibdew tittestjaw in-nies? Diġà konna bdejna mill-bidu net bdejna li nagħmlu testijiet dawk in-nies li qegħdin jidħlu l-isptar Mater Dei b'mart respiratorju. Infatti dawk it-testijiet kollha li saru kollha ġew negattivi. U wkoll ilna f'xi ftit issa ġranet ukoll li bdejna nittestjaw ukoll għal dawk in-nies li huma ma sifrux li huma fil-komunità. Dan qegħdin nagħmluhom permezz tal-għajnuna wkoll tat-tobba tal-familja fejn huma jkollhom xi każijiet li huma suspettati ma jgħid nisma' din ma sifritx. Però jien nagħmlu testijiet. Dawk konna qegħdin nagħmluhom ukoll u minn dawk kollha wkoll kienu ħarġu negattivi. Allura għala meta jċemplu 111 jgħidu ma kontx insifer, m'għandekx xi nittestjaw.
Aħna qegħdin nagħmlu at random, ġifieri mhux kollha kull min iċempel li għandu ċertu sintomi nagħmluhom it-test lil kulħadd għaliex tridu tifhmu li aħna l-prijorità tagħna hija dawk in-nies li l-iktar jistgħu jkunu li għandhom il-każijiet bħalma konna qegħdin insibu. Ħalli jekk inkun nistgħu niżolawhom mill-ewwel u nagħmlu contact tracing. Bħalma rajt hawnhekk permezz tal-contact tracing li aħna għamilna badna każijiet oħra li kieku ma konniex naqbduhom, allura inti trid tagħmel prioritization fejn hu l-aħjar u l-min l-aħjar tittestja, però qegħdin ninkabru l-faċilitajiet tagħna biex aħna nkomplu niftħu iktar il-testing li qegħdin nagħmlu. Now that the virus has spread to healthcare workers, is Mater Dei compromised? No way at all. Memx compromise ta' sistema ta' Mater Dei u nkella health systems, palma spiegajt dawn il-każijiet kienu mhux għax ittieħdu mingħand il-pazjenti imma għaliex int kellek healthcare ieħor li dan kien f'kuntatt ma' persuna oħra. Ġifieri bħalma kellna persuni setgħu kienu fid-djar li kellhom kuntatti ma' xulxin l-istess sitwazzjoni qiegħda hawnhekk u mhux għax propju kien healthcare facility. Mela, test so far san intukom il-numru u healthcare workers bħalissa qegħdin fil-fatt jagħmlu l-evalwazzjoni tajjeb ta' kull persuna li ġew notifikati milli kellna issa, ħalli aħna nkun naraw min huma dawk in-nies li vera għandna bżonn li nagħmluhom f'kwarantina. Aħna nagħmlu assessment u tajjeb ngħidu li healthcare workers nittrattawhom l-istess ħalli dawn il-persuni li nafu li qegħdin f'postijiet li huma vulnerabbli jekk huma kellhom exposure nafu li x-xogħol tagħhom huwa kritiku bħalissa u vera għandna bżonnhom, però aħna nimxu fuq il-precaution measures li jekk persuna settu kellu exposure dan maħloħx jidħol għax-xogħol sakemm nkunu nafu li r-riskju telaq. Close contact ma' xulxin. Però hawnhekk qed issir il-konferenza tal-affarijiet u kulħadd qiegħed ta' din il-kamra kulħadd viċin ta' xulxin. Taħseb li għandhom jibqgħu jsiru dawn it-tip ta' presidenza. Iva. Infatti aħna hawnhekk propri qed nintaraw it-twieqi miftuħin u kollox u issa wkoll bħalma ħareġ ukoll li isma' nistgħu nużaw mezzi oħra, jiġifieri ta' komunikazzjoni llum il-ġurnata t-teknoloġija tgħin ħafna u diġà qegħdin nagħmlu ħsieb nippreparaw biex inkun nistgħu wkoll propju nikkomunikaw magħkom anke li tkun offline, jiġifieri u nikkomunikaw xulxin mingħajr ma propju jkollkom bżonn tiġu hawnhekk. Dwar ta' għawdex dik saret proċedura fejn qed ikun hemm screening ta' nies li qegħdin jitilgħu fuq il-vapur, dawk in-nies li jinstabu li għandhom bid-deni jallartjawna aħna biex aħna nkun nistgħu nagħmluhom assessment ukoll, u mbagħad aħna nkun nistgħu naraw dawn il-persuni jekk kellhomx riskju li setgħu kienu barra minn Malta jew kellha għandhom trasmissjoni. Rridu niftakru li memx Malta u għawdex bħala exit jew entry screening għaliex rridu niftakru li bħalissa memx trasmissjoni lokali li għadha tinfirex mal-persuni jew nkella tista' tgħid li Malta għaw jew nkella m'għawdex memx. Bħalissa infatti aħna kellna każ li waħda minn dawn il-każijiet li semmejt illum propju kienet f'Għawdex imma ma ġietx trasmessa f'Għawdex, ġiet trasmessa minn hawn Malta. U dik il-persuna ħad inġibha Malta. Mela, palmettilkom waħda mill-każijiet li kellna llum kienet persuna li kienet minn Għawdex, però ma ġietx trasmessa propju minn Għawdex, ġiet il-kuntatt kien hawn Malta. U aħna f'dan il-każ dil-pazjenta trasferinija propju hawn Malta ħalli tkun tista' tinżamm propju f'Mater Dei. Pożittiv. Huwa wieħed minn dawn il-każi li semmejtilkom.
U fuq il-numru ta' healthcare workers li huma kuntatti ma' dawn, bħalma qegħdin nitkellmu bħalissa għaddej l-assessment mal-persuni ma' dawn il-healthcare workers ħalli aħna propju nkunu nafu eżatti kemm huma dawk in-nies u l-min għandna bżonn. Il-min konna nafu li kien nafu żgur li għandu exposure għaliex kien kuntatt magħha mill-ewwel, dawk inkunu għamilnihom mill-ewwel excluded, tajjeb. Però tifhem ukoll li meta inti għandek healthcare worker ikun qiegħed jagħmel ħafna xogħol f'postijiet differenti f'Mater Dei. Allura hemmhekk ikun irid isir risk assessment eżatt u mbagħad in-nies li jkunu excluded wara li ntemmu l-investigazzjoni tagħna nkun nistgħu ngħidulkom ukoll. Grazzi. Tests for drivers ta' commercial vehicles ġejjin minn sqallija qed isir fuqhom u konna bdejna billi ngħidu n-nies tersqux lejn health centers, tersqux lejn sptar biex ovvjament il-contagion ma jinfirix hemmhekk. Imma qed joħorġu ħafna każi ta' health workers li qed ikunu li qed jittestew positive. Bħala supretendent, ma tingwadarx tal-fatt li n-nies li suppost ikunu eżempju lin-nies normali Niftakru, jekk tiftakru l-istorja ta' kif dawn il-persuni, dawn il-healthcare workers ittieħdu bil-virus, ma kienx għaliex huma kienu qegħdin waqt li qed jaħdmu l-isptar, imma kienu għax bħal ħadd ieħor marru holiday barra minn Malta. Rridu niftakru wkoll li f'dak il-żmien meta marru holidays ma kien hemmx it-trasmissjoni qawwija fejn ma kienx hemm ban ta' dawn il-flights għal dawn il-pajjiżi. Healthcare workers huma bħal nies oħrajn ukoll li wkoll sifru f'postijiet għal holiday u huma ħadu din l-infezzjoni minn barra minn Malta. Li semmejt fuq tal-vapuri, iva din hija sitwazzjoni rridu niftakru li aħna Malta l-ikel, il-mediċini kollha jiġu minn barra minn Malta. Allura rridu nżommu saqajna mal-art u nkunu konxji li iva rridu l-ikel u l-prodotti essenzjali jibqgħu jiġu dawk qed jiġu bil-vapuri. Allura aħna ħdimna wkoll ma' Transport Malta kif nistgħu naħdmu għandek diversi vapuri fejn jistgħu propju il-persuna id-driver m'għandux għalfejn jitla fuq il-vapur imma jintafa' l-container fuq il-vapur u mbagħad ikun jista' jiġbru il-Malti u jġorru għal-Malta hekk inti ma jkollokx kuntatt ta' nies li huma għaddejjin minn sqallija appropju għal Malta. Fejn ikun hemm sitwazzjoni fejn bil-forsi kollu bżonn driver, dan id-driver kif jasal Malta jrid jinżamm kwarantina u mbagħad biex imur lura jerġa' joħroġ mill-kwarantina u jmur dirett għal fuq il-vapur. Allura dawn in-nies totta li jom ukoll il-kwarantina biex huma ma jkunx jista' jibqa' waqt li ftit ħin li jkun qiegħed hawn Malta ma jkunx jista' joqgħod idur mal-komunità u bekk aħna nżommuh bħala persuna wkoll li qiegħed f'kwarantina. Trid tiftakru meta inti ħadd tagħmel is-swabbing huma dawk taqbad l-swab jekk inti għandek viral load li huwa għoli biżejjed li huwa ġeneralment meta persuna jkollu sintomi jew ikunu sintomi ħfief jew inkella kif javvanzaw. Ġifieri inti l-fatt li tagħmillu swab persuna m'għandek l-ebda garanzija jekk dan għandux il-virus jew le. Li nagħmlu aħna naraw li m'għandhomx id-deni, però kifet l-aħjar mod li tista' tagħmel hija li persuni li huma f'riskju inti ma żommhomx kuntatt ma' nies oħra. U għalhekk l-appelli tagħna li aħna dejjem qegħdin nagħmlu enfasi għal kulħadd imma iktar għan-nies li huma iktar vulnerabbli dawk li huma anzjani u nkella għandhom mart kroniku, aħna riġna l-appelli tagħna biex kemm jista' jkun ma joħorġux jekk vera m'hemmx bżonn. Ħalli jekk inti dejjem tnaqqas ir-riskju li tista' tiltaqa' ma' xi ħadd li jista' għandu dan il-virus u l-persuna jieħdu. Ikkonferma jekk jogħġbok hemm xi ħsieb jew kellha tiġġaġbdew xi proċeduri biex it-tobba Maltin li preżentament qegħdin jaħdmu barra biex jirritornaw lura Malta biex jgħinu u l-istess mistoqsija tapplika wkoll dak l-istudenti li preżentament qegħdin fil-5 sena tal-istudju tagħhom dak il-foundation jekk hemm xi ħsieb jew kellha skatta xi proċeduri biex jibdew jgħinu. Fuq it-tabla qegħdin barra minn Malta bħalma tafu dal-virus huwa mifrux ma' kull imkien. Jiġifieri kull pajjiż għandu bżonn il-healthcare professionals, allura u naħseb diffiċli ħafna li xi ħadd ħajjiġi hawn Malta biex jgħin lilna jekk huma diġà qegħdin f'sitwazzjoni li probabbli qiegħda iktar qar minn tagħna. Fuq l-istudenti bħalma tafu diġà ngaġġajna studenti jaħdmu magħna jekk tiġu l-helpline hawnhekk ma' ġembna għaw ħafna mill-medical students li bħalissa peress li waqfet l-università qegħdin jgħinuna ħafna wkoll.
għanna area oħra li qegħdin jgħinuna ħafna ġifi fil-health system. Għanna bżonn li mħuħu li dejn kollha li huma tajbin dawn huwa medical students waslu fl-aħħar tas-sena tagħhom jiġifieri kważi huma tobba li huma gradwati u kull għajnuna qiegħda hemmhekk biex tgħinna. Grazzi. Rigward l-użu ta' gloves. Eżempju, hawn supermarkets fejn qed qasmu l-gloves għall-customers li jkunu daħlu fis-supermarket. U dalodu kien hawn ritratti dur ta' qassis qarben ix-xjuħ bil-gloves u qalu li ma' kull persuna li tqarbinet qed ibidlu l-gloves. L-opinjoni tiegħek fuq din? Mela, il-gloves jridu noqogħdu attenti fejn jintużaw. Tajjeb, il-gloves ġerment jintużaw meta inti qed tikkura persuna, tajjeb biex inti tkun żgur li la tgħaddi il-mikrobu lil persuna waqqas il-persuna li ieħor jista' jgħaddih lilek. Jekk inti persuna juża gloves il-ħin kollu, dan jisom għandek idejk. Jekk inti ħadd miss post li huwa kontaminat, bħall-istess ħadd terġa' tmiss il-gloves allura xorta tista' tikkontamina. Il-problema hija li ġieli il-gloves ituk dik il-false sense of security li inti għandek il-gloves allura inti qiegħed tajjeb. Ġifieri ċertu postijiet m'hemm bżonnhom dawn il-gloves u aħjar li persuna jaħsel idejh regolari u jekk ma jkollux faċilità ta' ħassil tal-idejn juża l-alkohol rabżi u nkella ġelżi u wipes. Grazzi.